Twilet il-Birgu fl-1961 u ta' 27 sena ġie ordnat qassis fi ħdan il-komunità Karmelitana. Snin wara ħakmitu kundizzjoni rari li tolqot lil persuna waħda biss minn kull 2500. Kundizzjoni li tmewwet is-saħħa fis-saqajn u fil-bqija tas-sistema muskolari bil-kawża li wieħed ikollu juża siġġu tar-roti. Nipprova mill-aħjar li nista' nagħmel dan ma jfissirx li ġieli ma nħoss dwejja fija ma trid taċċetta lilek innifsek kif in u mbagħad trid taċċetta ir-rieda tagħha għax inutli jiena bħala patri imur ngħidilhom isma' aċċettaw ir-rieda tagħha u mbagħad nitlef il-fejlien. Minkejja l-isfidi li Father Hermann affaċċja fil-15-il sena li ilu jbati minn din il-kundizzjoni, xejn ma qatalu qalbu u kompla bil-missjoni li taħilmu lej permezz tas-saċerdozzju. U jqaddes regolarment, serva ta' counselor f'numru ta' skejjel, kien direttur spiritwali għal bosta organizzazzjonijiet u anki sansitra superjur tal-komunità Karmelitana fil-Fgura. Messaġġ li ħadd m'għandu jaqta' qalb u kulħadd għandu x'jagħti lis-soċjetà minn bil-kidba, minn bil-ħsieb, minn xi azzjoni, kulħadd jista' jgħin. U bil-għajnuna għax aħna ħolqa waħda min ipitter, min jikteb. Allura meta nagħmlu hekk, nagħmlu kuraġġ lil xulxin. Il-provinċjal tal-Karmelitani, Father Joseph Saliba, bid-bissima innota li Father Hermann huwa ta' kuraġġ għal-jom ukoll. Father Hermann hekk il-ħeġġa tiegħu li minkejja kollox minkejja d-diżibilità tiegħu, baqa' attiv u għadu attiv ħafna. F'Diċembru tal-2017, Father Hermann ġie nominat għal Premju Soċjetà Ġusta bħala rikonoxximent għall-għarfien li jqajjem fuq is-saħħa tal-bniedem u anke l-kuraġġ kbir li wassal għand dawk kollha li f'ħajjithom għaddejjin minn sofferenzi. Father Hermann jgħin ukoll lil ħafna nies li jmorru jitkellmu miegħu fil-kunvent tal-Karmelitani fil-Balluta fejn jgħix mal-komunità Karmelitana.